Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ ġew Vella. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u fiduċjusi fl-imħabba infinita ta' Alla l-Missier li għalina bagħat lill-Ibnu biex fuqu jieħu id-dnub tagħna, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. It-taħriġ għaddejs tar-randan mulej, iħejji sewwa l-qlub tal-fidili tiegħek biex jilqgħu kif jixraq il-misteru tal-għid u jxandru t-tifħir tas-salvazzjoni tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bieb tas-santwarju tal-mulej u ara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt l-adba tas-santwarju lejn il-lvant għax is-santwarju kien ħares lejn il-lvant u l-ilma kien ħireġ minn naħa tal-lemin tal-adba, in-naħa ta' nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħareġni mill-bieb tat-tramuntana u mexxini madwar minn barra sal-bieb ta' barra li ħares lejn il-lvant u l-ilma kien inixxi min-naħa tal-lemin tal-adba. X'inħareġ dan ir-raġel għan-naħa tal-lvant kellu f'idu il-ħajt tal-qies. Imbagħad qies 1000 drieħ u għaddini mill-ilma li kien jilħaq sal-hekk qiesi. Raġa' qies 1000 oħra u għaddini mill-ilma jilħaq sal-kubtejja. Qies 1000 oħra u għaddini mill-ilma jilħaq li sa ġembejja. Imbagħad qies 1000 oħra u ma stajtx naqsam għax l-ilma tantola li kont tista' tom fih. Xmara li ma tistax taqsama. Imbagħad qalli, rajtu dan u bniedem u ħadni fuq xaħat xmara u rġajna lura. U wara kif konna rieġa lura rajt ħafna siġar ma' xaħat xmara fuq naħħa u fuq oħra. U qalli, dan l-ilma ħireġ lejn in-naħħa tal-lvant u nieżel lejn l-Araba u meta jasal fil-baħar il-mejjed b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ilma ħelu. U jiġri li kull fejn tgħaddi dik ix-xmara, kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix u jkun hemm kottra kbira ta' ħut għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma, l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut ta' xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott, il-weraq tagħhom ma jidbilx, il-frott tagħhom ma jonqos, kull xahar jagħmlu frott ġdid għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej tal-eżerċti magħna, il-mulej tal-eżerċti magħna. Ken u qawwa u Alla għalina, għajnuna kbira sibnieh fid-dwejja għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titried jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Hemm xmara li s-swieqi tagħha jferħu l-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-għoli, hemm Alla f'nofsa, ma titħarrikx, jgħinna Alla mid-bexbix tas-sebħ. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Il-mulej tal-eżerċti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejjew, araw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Glorja u tifħir lilek Kristu,
glorja u tifħir lilek Kristu. Oħloq fija qalb safja u Alla rodli il-għena tas-salvazzjoni tiegħi, glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wasal jum ta' festa għall-Lut u Ġesu tela Ġerusalem. F'Ġerusalem ma' ġenb il-mentqa tal-bieb tan-naċ kien hemm bini b'ħames loġoġ li bil-ludi jgħidulu Bezzada. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, zopop, mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marit. Ġesu rah qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marit dak iż-żmien kollu qallu trid tfieq. Wieġeb il-marit: Sinjur, m'għandix min jitfani fil-mentqa xejn jitqanqal l-ilma, għax waqt li jinkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu: Qum, aqbad friexek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad friexu u beda miexi. Għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fieq: Is-sibt illum u ma jiswiex iġġor friexek. Iżda hu weġibhom: Dak li fejjaqni qalli aqbad friexek u imxi. Huma staqsewh: U minhu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi? Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu laħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara imbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu: Ara, issa fieqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma tiġrilekx xi ħaġa għar. Ir-raġel telaq u mara ant il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax fjum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej. Dalgħodu għall-kelma ta' Alla il-koll rispondejna bil-kelmiet tas-salm il-mulej tal-eżerċti magħna. U din għandha tkun iċ-ċertezza li tmexxina mhux biss matul din il-ġurnata imma ħajjitna kollha. Alla qatt mu sejjer iħallina, Alla qatt mu sejjer jabbandunana. Forsi anke xi wħud minna qed jaqraw dan iż-żmien anke tal-pandemija bħalli kieku kif xi wħud qalu Alla insiena jew Alla inħeba jew Alla rieqet. Imma s-salmista ifakkarna u bir-raġuna jfakkarna li l-mulej tal-eżerċti magħna. Imma x'ifisser il-mulej tal-eżerċti magħna? Qiegħed magħna hemmhekk sempliċement b'mod passiv, sempliċement għax qiegħed hemm fostna? Għalfejn il-mulej jinżel f'nofs il-poplu tiegħu? Il-mulej jinżel f'nofs il-poplu tiegħu biex jurihom imħabbtu, biex jgħinhom. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu tal-lum hekk huwa il-mulej li jintebaħ meta niżel f'nofs il-poplu, il-mulej li jintebaħ b'dan ir-raġel mifluġ. Mhuwiex il-mifluġ li jitolbu jfejqu. Imma l-ewwel pass huwa Alla nnifsu li jagħmlu. Huwa Ġesu li jista' jaqsih u jgħidlu trid tkun infejjaq. U għall-kelma tiegħu irrid il-mulej lest iva li jagħtina l-fejqan meħtieġ. U għalhekk qiegħed magħna biex aħna wkoll nitgħallmu inħallu lill-mulej imexxina. Jiena naħseb li l-ikbar pandemija
li qiegħda tkisser il-bniedem illum il-ġurnata mhijiex sempliċement dan il-virus, imma huwa l-egoiżmu tagħna. Dan hu virus qalil li qiegħed ikissirna, qiegħed ifarrak lilna u ħafna familji u ħafna soċjetajiet u pajjiżi. Qegħdin naħsbu li aħna nafu kollox, li jien niġi il-fuq minn ħaddieħor, il-fuq minn Alla, ma nħallix ma nagħtix widen li l-Alla imexxini u ifejjaqni. Ejjew nitolbu ilu hekk illum din il-grazzja lil Mulej li jagħtina bil-qawwa tal-Ispirtu dawk l-għajnejn biex aħna nintebħu li l-Mulej qiegħed fostna, li l-Mulej qiegħed ikellimna biex aħna wkoll insibu l-ħin biex nitkellmu miegħu, biex nisimgħu il-kelma tiegħu. Għax hija l-kelma tiegħu li tagħti il-ħajja. Il-Missier bat lil Kristu ibnu biex ikun il-qawmien u l-ħajja tagħna. Ejjew nitolbuh biex ikompli jurina imħabtu u ngħidu flimkien ftakar fina Mulej għaliex aħna uliedek. Ftakar fina Mulej għaliex aħna uliedek. Nitolbu biex l-insara jgħixu dan iż-żmien għaddejs tar-Randan fi spirtu ta' tħejjija għal laqgħa sħiħa mal-Mulej Ġesu. Nitolbu ftakar fina Mulej għaliex aħna uliedek. Nitolbu biex il-ġnus li huma ekonomikament żviluppati jarfu jgħinu lil pajjiżi li huma maħkuma mill-gwerer, ġlied, ġuħ u mart. Nitolbu ftakar fina Mulej għaliex aħna uliedek. Nitolbu għalina l-koll biex aħna wkoll niġu imnatfa mid-dnubiet tagħna, partikolarment mill-egoiżmu sfrenat tagħna, biex hekk narfu nilqgħu lil Alla fil-ħajja tagħna u lil xulxejn b'imħabba. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk Mulej, kompli jurina imħabtek permezz ta' din omna. Xerret fuqna il-barka tiegħek fuq kull familja. Kun int preżenti li jiddawwal id-dalma, il-qtieħ il-qalb li kull wieħed u waħda minna jgħaddi minnu. Nitolbu. Inresqulek Mulej il-morda tagħna, it-tobba, in-nurses, dak kollha li qegħdin jaħdmu fl-isptarijiet fid-djar tagħna biex jgħinu lil ħutna l-morda. Għatihom il-qawwa, il-kuraġġ u l-imħabba. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier Siedina Ġesu Kristu, ir-raj tagħna, mexxina f'merat kollhom ħajja u għenna niġġeddu bil-fidi li jirċivejna fil-Magħmudija bi Kristu Siedina. Hennalina Mulej, Hennalina, Hennalina Mulej, Hennalina. Lejk Mulej nollu na jismana, għalix fiki
damajna finnike. Ennalina mulei, ennalina. So benin midnu vitali modi, nidolbuk trott il-mafra tal-sara. Ennalina mulei, ennalina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mill-ġid li inti innifsek tajtna mulej, inresqu quddiemek dawn l-offerti bħala xhieda tal-għajnuna li tatina permezz tal-ħlejjaq tiegħek f'din il-ħajja li tgħaddi u biex bihom ikollna il-fejqan għal ħajja ta' dejjem bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ridna inroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina drawwiet ħżiena u narfu ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex hekk inkunu nixbħu lilek fit-tieba u l-imħabba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blaqat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajf ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni, u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini jimqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha tiegħek li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu it-talba l-Marjatina s-Salvatur tagħna, it-talba tal-uliet lill-Missier, it-talba li tħeġġiġna biex ngħixu ta' aħwa għax il-koll il-Missier jaħfer in-nuqqasijiet tagħna. U għalhekk ngħidu, Missierna li inti fis-smewijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħji dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ma jien xejn mulej, għax mitrab jien tnissilet, imma inti tħobni u għalija intmit. Tati salib nistabis jien nistħad, tiegħek jien kolbi kemm jien. Fut li bidejja, nitħolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti, mulejja tiegħek jien, kolni kemm jien. Metar koptejja nħares lejk, o Ġesu, Ilma kem jien ċkejken mingħajr saħħa ta' xejn.
Nistan ofrilek u din ħaj timul hej tieki kol nikem jien. Udni bidħejja nitħolbok misli din qalbi jinħobbok imla din ħajti mul hejja tiek jien kol nikem jew namlu flimkienek minn djarkom it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja Ġesu tiegħi, ejja għandi biex jien ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena dejjem nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej naddaf ir-ruħ tagħna, ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex hekk ikollna il-għajnuna tiegħek fil-bżonnijiet tagħna tar-ruħ u l-ġisem issa u għalli ġej. Bi Kristu siedna. Jew hekk impoġġu lil morda tagħna taħt il-mant ta' Omna Marija u l-ħarsien matern tagħha. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Piru din firxet id-dija li tixet imħabtek u metana Marija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Carmela, hawn leħnek sebħa